Waqt is-seminar Soċjetà Kreattiva, diversi esponenti tal-arti uraw ix-xewqa tagħhom li jinvestu f'pajjiżna iżda qalu li ma jistgħux minħabba l-ispejjeż kbar. Jien għandi studenti jixtiequ jiftħu l-iskola tagħhom u fuq hekk jaqtaw qalbhom. Jgħidu li nxittidni niftaħ. Qas nazzarda inħares bl-ispejjeż li tinvolvi biex ikollu l-iskola tiegħi hemm għalfejn dawn l-esaġerazzjonijiet kollha. Għalfejn, qed naqtaw qalb in-nies. L-istess għalliema qalet li l-Istat għandu jkollu rwol biex ix-xewqa ta' nies li jaħdmu fl-oqsma tal-kreattività tkun tista' ssir realtà. Mawx xogħol, ix-xogħol aħna rridu nikkreawh u rrid ikollna għajnuna biex nikkreawh. Mendi Pellicano suġġerit ukoll li darba kull 4 snin it-teatri jagħtu lill-iskejjel ta' Sfin l-opportunità li jsir show fejn jingħataw numru ta' biljetti b'xejn bilan li nies li ma jaffordjawx ikunu jistgħu jattendu għal produzzjonijiet. Biex ikun hemm l-ugwaljanza, irid ikun hemm l-għajnuna. X'minna l-għajnuna ma ssir xejn. Sit ta' kumpanija Maltija tal-hip hop jesprimi l-istess ħsibijiet. Mawx fejn taħdem biex ittala produzzjoni jew show tiġi expensive iżejjed. U biex in-nies jiġu jaraw ix-shows irid ikollhom il-flus. U flus mawx. Peter Ray Portelli għalli minn 100 persuna li jattendu l-kumpanija ta' Sfin tiegħu, 40 minnhom huma sponsorjati mill-kumpanija stess u ma jħallsux il-lezzjonijiet għax il-familji tagħhom jinsabu f'diffikultajiet finanzjarji. Alison White li għedha fil-Kunsill Malti ta' Sfin tajt li Sfin irid ikun parti mis-sistema tal-edukazzjoni biex tfal ta' ġenituri ma jkollhomx flus ukoll ikollhom l-opportunità li jimirħu fi Sfin li jifforma l-kapaċitajiet intellettwali u kreattivi ta' individwu. Bringing the dance education into primary and secondary schools, it's such an important part of a child's life, and I feel there are lots of dance schools on the island, and this would give a lot of opportunities, obviously, for children that their parents cannot afford, obviously, to send them.